Wasanna għal programm ieħor f'din is-sensiela li qegħdin nagħmlu bħalissa nfakkarkom li qegħdin nitkellmu fuq l-iskrittura li tgħid illi mingħajr dusija ma narawx wiċċ il-mulej. U qed niddiskutu x'inhi dusija u qed naraw li dusija hija ubbidjenza lejn il-kelma t'Alla. Dejjem hekk kienet infissra, dejjem hekk kienet hekk ara u hekk teqpa'. Biex inti tgħix ħajja qaddisa, biex inti tgħix ħajja separata, biex inti tkun maqtuħa l-mulej, tkun obbedjenti lejn il-kelma tiegħu. U qed naraw ukoll xi tgħid il-kelma tiegħu, speċjalment kif għandna nkunu sseparati mid-dinja fuq l-affarijiet li niklu pereżempju. U hemm ħafna iktar affarijiet minn hekk, il-kelma t'Alla tina ħafna istruzzjonijiet. Naraw ukoll li istruzzjonijiet ta' kif għandna naġixxu, kif għandna nitkellmu, kif għandna ngħixu l-ħajja tagħna biex inkunu differenti dejjem mid-dinja. Illa għaliex għax bħalma jgħid Jexua għalkemm aħna qegħdin fid-dinja ma maħniex ta' din id-dinja, s-saltna tagħna mhix hawnhekk. U għaldaqstant aħna rridu nobdu l-liġi tas-saltna li naqgħu taħta. U il-liġijiet tas-saltna li naqgħu taħta insibuhom fil-kelma t'Alla speċjalment fl-ewwel 5 kotba ta' Mosè. Infakkarkom illi fl-aħħar programm konna qed nitkellmu fuq Levitiku kapitlu 20 versi 22 sa 26 u inħeġġixkom sabiex tiftħu il-Bibbja tagħkom f'dan il-kapitlu ħalli nerġgħu naqraw daw is-7 il-vulus. Mhumiex twal ħafna ma importanti li naraw il-mulej x'qiegħed jgħidilna. U Levitiku 20 versi 22 sa 26 jaqraw hekk. Ħarsu il-liġijiet tiegħi kollha u d-digriti tiegħi kollha u għamluhom. Li ma tobżoqkomx il-barra l-art li fiha ser noħodkom biex tagħmlu fiha. La timxux skont il-liġijiet tal-ġnus li jien se nkeċċi minn qudiemkom għax dan kollu għamluh u jien stkerraħthom. Imma lilkom ngħidilkom, intom tirtu l-art tagħkom u jien nagħtilkom biex tirtuha art tnixxi ħalib u għasel. Jien il-mulej Alla tagħkom li għażiltkom minn fost il-ġnus. U intom għandkom tażlu bejn il-bejjem safja u l-bejjem imniġsa u bejn it-tajr safi u t-tajr imniġġes. La titniġsux bl-ebda bima jew tajra jew kull ħlieqa li titkaxkar fl-art. Li jien għażilthom bħala imniġsin. U tkunu għalija qaddisin. Għax qaddis jien il-mulej u għażiltkom minn fost il-popli biex tkunu tiegħi. Mela hawnhekk il-mulej qed jagħmilha ċara, qed jgħid isma' biex intom tkunu tistgħu tissejħu lieti biex intom tkunu tistgħu tissejħu tiegħi, tiddu tkunu qaddisin, tiddu timxu dak li qed ngħidilkom. F'dawn il-flus qed naraw il-liġi tal-ikel dik l-istess liġi li Alla qed jgħid nisma' ma tistgħux tiklu minn dawn l-affarijiet, tmissuhomx, tikluhomx. Hija waħda mill-ħafna liġijiet li hemm, imma din tinsaw ġinja il-kelma t'Alla u magħha rridu nimxu. X'qed jagħmel Alla l-missier hawnhekk qed jgħid nisma' din hija triqati di tridu timxu intom biex tkun tistgħu tissejħu tiegħi issa inti tista' tagħżel li ma tobdix, tista' tagħżel li tirribella, tista' tagħżel li ma tgħix ħajja qaddisa, tista' tagħżel li ma tkunx isseparat. Ħafna jagħmlu hekk anke forsi mingħajr ma jafu meta fil-fatt ikunu qegħdin jgħidu li illum m'għandniex taħt il-liġi jew li Kristu waqqa l-liġi jew ikella l-liġi t'Alla llum m'għadix toħ. U hemmhekk dawn in-nies ikunu qed jirribellaw anke jekk ma jafux imma hekk qegħdin jagħmlu illa għaliex l-Alla qed jgħidu isma' il-liġi tiegħek aħna ma jinteressanix minn aħna għandna il-liġi tagħna u fuqha rridu nimxu u magħha rridu nimxu. U għaldaqstant ma tistax teqpa' issa aktar is-separatu magħtuh għal Alla imma inti s-separatu magħtuh minn Alla. U kif qed ngħidu f'dan il-programm, kif fil-fatt il-programm jisbu mingħajr dusija ma tarax wiċċ il-mulej, jekk inti teqpa' tinsisti dal-affarijiet, inti ma tistax tara wiċċ il-mulej. Anke l-ħsieb biss, il-ħsieb illi ma tarax wiċċ il-mulej għall-eternità għandu jkun ta' stimulant, ta' motivazzjoni biex iġelek timxi u tobdi mal-kelma tal-mulej. Il-fatt li taħseb fiha biss li għall-eternità tgħix mal-missier ukoll għandha tkun xi ħaġa li timmotifikak biex tgħid isma' x'irrid nagħmel biex ngħix ħajja qaddisa. U bħalma qed naraw biex tgħix ħajja qaddisa kull ma trid inti huwa li
timxi mal-kelma tal-Alla. Imma jekk inti tagħżel li twebbes rasek u ma tgħoddix l-istruzzjonijiet tal-Alla, allura saqsi lilek innifsek. Għax din hija mistoqsija importanti li rridu nagħmlu. Inti verament għandek l-Ispiritu Santu jammar fik, għax jekk inti qed tgħid li l-liġi tal-Alla ma tixtort, jekk inti qed tgħid li Jexua waqqa l-liġi, inti qed tgħid li m'għadniex aktar taħt il-liġi, allura mhux verament għandek l-Ispiritu Santu jmexxik. Għaliex għax bħalma dejjem nafu dejjem studjajna l-Ispiritu Santu xogħol huwa illi imexxina fil-verità u diġà rajna diġà semmejna x'inhi l-verità u ħankomplu niddiskutu fuq dal-affarijiet għax dawn huma l-affarijiet li l-poplu jrid jifhem jekk inti verament mimli bl-Ispiritu Santu, l-Ispiritu Santu imexxik fil-verità u x'inhi l-verità. Ejja ħanaraw eżattament x'qal Jexua. U ħanaraw mill-Ktib ta' Ġwanni, mill-Vanġelu ta' Ġwanni, kapitlu 17, vers 17 fejn Jexua stess qed jgħid għaddishom permezz tal-verità tiegħek. Il-kelma tiegħek il-verità, għallima kelma Jexua kien qed jirreferi. Tinsawx fi żmien Jexua kull ma kien hemm kien it-Testament l-Antik. Kull ma kellu Jexua dak iż-żmien u d-dixxipli u l-Apostli u dawk kollha kienu jistudjaw il-kelma tal-Alla kienu l-5 kotba ta' Mose u profeti, il-kitbit tal-profeti, u minn hemmhekk kienu iġibu it-talim u l-istudju tagħhom meta Kristu qed jgħid il-kelma tiegħek il-verità kien qed jirreferi għat-Torah, it-Torah tiegħek hija l-verità. Mela biex niġu mqazza kif qed jgħid Jexua għaddishom permezz tal-verità, hija l-verità li rridu ngħixu u l-verità hija t-Torah, l-istruzzjonijiet li Alla tagħna. Jekk inti għadek tgħid li aħna llum m'għandniex taħt dik it-Torah, allura inti ma tista' qatt tkun imqaddess għal Alla. Araw x'jgħid Salm 119, Salm interessanti ħafna tal-infuq li anke ntallawhomkom bil-mod issa fuq YouTube ħataraw u tistudjawhom. Salm 119 vers 160 araw xi jgħid. Is-sewwa tiegħek il-qofol ta' kelmtek għal dejjem id-digriti tal-ġustizzja tiegħek. X'qed jgħid taw is-salmista l-istess ħaġa qed jgħid. Is-sewwa tiegħek il-qofol ta' kelmtek, mela s-sewwa il-verità hija l-kelma tiegħek mulej. Li hija għal dejjem id-digriti tiegħek, id-digriti ta' ġustizzja, it-Torah, il-liġi tiegħek hija għal dejjem. Inutli neqpaw ninsistu nsabtu saqajna u ngħidu sma llum m'għadniex taħt il-liġi, illum is-sibt m'għadux qaddis, illum tista' tiekol li trid, illum ma m'għandekx għalfejn tiċċelebra l-festi tal-mulej. Meta inti qed tagħmel hekk, qiegħed tirribella, qiegħed inti stess tiġġib fuqek separazzjoni minn Alla. Din hija xi ħaġa serjissima ħbib tiegħi, jekk verament tridu illi taraw wiċċ il-mulej. Jekk irridu li naraw wiċċ il-mulej, irridu nimxu mal-kelma tiegħu, irridu nimxu mat-Torah, irridu nimxu mal-liġi tiegħu. Nerġa' ngħid, saqsilek innifsek, verament għandek l-Ispiritu Santu jammar ġo fik għaliex għax huwa li jtina l-qawwa sabiex nobdu l-kelma tal-Alla. Mingħajr l-Ispiritu Santu inti ma tasal qatt biex tobdi l-kelma tal-Alla, mingħajr l-Ispiritu Santu inti tgħix fid-dnub. Huwa biss permezz tiegħu. Mela jekk l-Ispiritu Santu tiegħek qed jgħidlek isma' illi llum inti m'għandekx taħt il-liġi, allura saqsilek innifsek xi spiritu għandek ġo fik. Huwa l-ispiritu qaddis ta' Alla jew xi spiritu ieħor illi qed jiġilek tmur kontra l-liġi tal-Alla. Jekk l-ispiritu qed jiġilek tmur kontra l-liġi tal-Alla żgur mhuwiex l-ispiritu ta' Alla, illa għaliex Alla qatt ma jista' jiġi kontra il-kelma tiegħu stess. U il-moment li l-Ispiritu Santu jgħinek biex tibda timxi mal-istruzzjonijiet tal-Alla, mal-kelma tal-Alla, mal-liġijiet tal-Alla, allura nistgħu nibdejna il-mixja tagħna biex nkunu nistgħu nkunu isseparati għal mulej, maqtuwajn mid-dinja. Huwa bħalma dejjem ngħidu hija mixja, hija vjaġġ, mhix xi ħaġa li inti tagħmel wara talba ta' xi ġiex minuti illi tajt, imma is-separazzjoni l-qdusija hija mixja. U fil-fatt aħna ngħidu ġara darba l-qdusija hija mixja, illa biex ma tibdix tagħmel l-ewwel pass. U x'inhu l-ewwel pass tiegħek? Ftakar biex iżżomm il-jum tas-sibt qaddis. Ibda minn hemm u tibda tara d-differenza f'ħajtek. Ibda għamel l-ewwel pass għall-qdusija tiegħek sabiex għall-eternità tkun tista' tara wiċċ il-mulej. Għax jekk huwa veru ngħidu li
huwa veru dak li jgħidu li Jaxua waqqa l-liġi. Allura il-livell ta' separazzjoni issa waqa' wkoll. Jekk m'hemmx liġi ma xiex aħna rridu nimxu, allura ma xfada l-livell ta' separazzjoni. Jekk m'hemmx liġi, allura aħna bħad-dinja. Issa id-dinja jew hija maqtuha is-separata għal-mulej, jew hija separata mill-mulej. Aħna nafu li hija separata mill-mulej għaliex ma timxix mal-liġi tiegħu. Imma qed naraw kif l-argument li Kristu waqqa l-liġi ma jreġix imkien fil-kelma talla. Jekk ta' liġi jaqa' il-livell ta' separazzjoni. M'għadniex aktar issa is-separati minn xi ħadd, minn xi ħaġa għal-mulej. Jiġifieri issa l-istess bħad-dinja aħna. Ma jreġix l-argument tajdu kif tajdu. Jekk m'hemmx liġi aħna m'għadniex aktar issa is-separati dik li tfisser, m'għadniex taħt il-liġi, Kristu waqqa l-liġi, m'għadniex aktar is-separati. Jekk il-kmandamenti talla huma dawk li jisseparawna, kif nistgħu nkunu separati jekk il-kmandamenti m'għadniex taħthom? Bħalma qal il-mulej aħna nafu Esodu 31 vers 13 fejn il-mulej qal żommu s-sibt qaddis dan huwa sinjal bejni u bejnkom, dan turu li intom tiegħi. Mela jekk ir-reba' kmandament m'għadux jgħod issa, allura m'għadniex aktar qaddisin, m'għadniex aktar isseparati, għax m'hemmx livell ta' x'jisseparana. Ma qed taraw kemm huma dal-affarijiet verament kollu ħanki taħseb fuqhom biss taħseb wara tgħidhom. Hija xi ħaġa tal-biża' li tiġi fuq pultu tajt illi isma' illum is-sibt m'għadux qaddis. Xi ħaġa li Alla qatt ma qal qed tiġi kontra dak li qal Alla qed tgħix f'ribelljoni anke jekk ma tafx, nerġa' ngħid, saqsi lilek innifsek. Inti li tajt li l-jum tas-sibt ma qgħodux qaddis, inti li tajt li issa m'għandniex għalfejn nżommu l-jum tas-sibt qaddis, verament għandek l-Ispiritu Santu jammar fik. Għax il-moment li inti tajt li l-liġi waqgħet issa, jew li Jaxua waqqa l-liġi, allura issa dħalt inti f'dimensjoni ta' bla liġi. Meta inti qed tgħid isma' aħna m'għandniex liġi, allura issa inti qed tgħix f'ximkien fejn m'hemmx liġi, u jekk m'hemmx liġi tista' tagħmel li trid. Jekk m'hemmx liġi tista' toqtol, min se jikkundannak? M'hemmx ġudizzju għax m'hemmx liġi. Jekk m'hemmx liġi inti tista' tisraq, tista' tgħid fuq in-nies. Tista' tgħix f'adulterju, m'hemmx liġi, ma dekx taħt liġi inti tista' tagħmel li trid issa. Imma qed taraw kemm jinstemaw banali dawn l-affarijiet. Ejja ħankomplu. Il-liġi hija dik li tisseparana għall-mulej. Il-liġi hija dik li tisseparana għal Alla. It-Tora, il-kmandamenti tiegħu, billi nimxu mal-kmandamenti ta' Alla. Ejja ħana naraw xi jgħid l-Apostlu Pawlu. L-Apostlu Pawlu li ħafna drabi jiġi interpretat ħażin bħalma qalilna Pietru fil-fatt, ħafna jkwotawh kif jaqbel lilhom għax jekk jaqbilhom imma jkunu qed idawru l-iskrittura għat-telfin tagħhom stess. Il-problema li ma jkunux qed jintilfu, ma biss ma jkunu qed jitelfu anke il-glorja tal-ħajja ta' dejjem għal dawk li jkunu qed jisimgħuhom u imsiken għax imsiken irid ngħidilhom għax jekk inti ma tiftaħx il-kelma tal-Alla u tfittex l-affarijiet tiegħek għall-affarijiet tiegħek dak li qed tisma' allura inti miskin. Jekk inti wieħed minn dawk li tpoġġi fuq l-ewwel full-liela u tolli jdejk u tgħim sejra menu ħallelujja li tisma' u qatt ma tinteressa ruħek tiftaħ il-kelma u tara hux veru Alla qed jgħidlek. Iva, inti miskin. Ejja ħanaraw x'jgħid. L-Apostlu Pawlu da, l-Apostlu Pawlu li Alla għażel biex ikun l-Apostlu tal-Ġentili, ġifieri biex iwassal il-liġi, biex iwassal it-Tora, biex iwassal il-kmandamenti, il-kelma tal-Alla lil dawk li ma jemmnux. Jemmnu f'Jaxua u għax jemmnu f'Jaxua irridu jimxu ma' dawn l-istruzzjonijiet. Bħalma rridu nagħmlu aħna, jiena u inti, hekk irridu nagħmlu, nemmnu f'Jaxua, nemmnu fil-Messija, nemmnu li ġie f'din id-dinja bata u miet għalina għam il-mewt, nemmnu li bis-saħħa tiegħu aħna salvati u għax hu salvana, il-parti tagħna illi aħna nimxu mal-kmandamenti tiegħu, mal-liġi tiegħu. Ejja ħanaraw x'qal Pawlu. Fit-tieni ittra lil Korintin kapitlu 6 vers 14. Pawlu jgħid hekk: La tintrabtux mal-pagani taħt madmat wieħed,
li ma jiġikomx x'għandu x'jaqsmu bejnietom il-ġustizzja u l-ħażen. X'xirka hemm bejn id-dawl u d-dlam. Għal-dawtum jafu x'huwa madmat hija dika il-biċċa għodda li tintlibes fuq żewġ oġġiela, żewġ barri, sabiex ikun jistgħu jiġbdu flimkien il-moħħliet jew xi jkunu qed jiġbdu warahom. U għaldaqstant dana ma jistax ikun oġol kbir u oġol żgħir, irid ikun madmat tal-istess qis, l-għan ikun bejgħod ieħor tal-istess sajż, il-baqra tkun tal-istess soli, tal-istess ħxuna, għaliex għax il-mument li inti għandek oġol kbir u oġol żgħir, is-saħħa kollha jrid jiġbidha l-oġol il-kbir u s-żgħir ma jkollu xejn fuqu. Ngħid li qed jgħid Pawlu, tintrabtux mal-pagani, ma tistawx timxu flimkien, intom u l-pagani. Ma tistax inti tgħid jiena Kristjan imma mbattob dell-istruzzjonijiet tal-Knisja li hija pagana, pereżempju bħal Knisja Rumana Kattolika. Għaliex qed ngħidu dan għax dak li jagħmlu Kristjani dawn li jsejħulhom innifshom protestanti evanġeliċi. Jgħidu aħna Kristjani maħniex Kattoliċi, imma tarhom jiċċelebraw festi li huma pagani bħal l-Miliet għamilkom programm sensiela sħiħa ta' programmi fejn nitkellmu fuq daw il-festi pagani. Fejn Alla qal in-nies ma tintrabtux tagħmlux daw id-drawiet. Jiċċelebraw il-Miliet l-ewwel tas-sena San Valentin u festa assista tkun aktar pagana minn dik. Ma dan huwa daw il-Kristjani li Pawlu qed in-nies ma tintrabtux magħhom daw in-nies il-livell ta' qdusija tagħhom huwa baxx ma tistgħux timxu flimkien. Għaliex għax min huma daw il-pagani? Meta Pawlu qed isejjaħ il-pagani, min huma? Il-pagani huma dawk li ma jobdux il-kelma. Għalhekk għalilna Pawlu mela kif jistgħu tnejn jimxu flimkien jekk ma jaqblux. Ma tistax inti. Ħafna jgħidu għax indawruhom. Jiena pereżempju tiltaqa' ma' Kristjani li meta tipprova tiftħulhom għajnihom jgħidulek iwa naf. Allura jekk inti taf għalfejn għadek tattendi dik il-Knisja li tattendi. Għax il-mulej ta' nibiċċa xogħol biex daw in-nies indawwarhom. L-istess hekk għamel Salamun. L-istess. Salamun l-iktar bniedem għaref li qatrat id-dinja x'kien li żball li għamel illi tħallat ma' nies pagani u x'ġara. Mhux Salamun ġab in-nisa tiegħu jadoraw lill-Alla tal-Bibja, imma in-nisa tiegħu ġabu lil Salamun jadura l-allat pagani tagħhom. Ma tistawx tnejn li ma jaqblux jimxu jitfit. Il-vers ikompli, ma jaqafx hemm ara xejn, x'xirka hemm bejn id-dawl u d-dlam. X'irid jgħid biha di Pawlu? Għax ħafna jgħidu Pawlu jitkellem inhu ma tifhmux kif qal l-Apostlu Pietru fil-fatt. Imma inti ma tifhimx il-Pawlu għax ma taqrax xemm miktub fil-kelma tal-Alla. X'qed jgħid hawnhekk Pawlu? X'xirka hemm bejn id-dlam u d-dawl? Allora xi tkun taf inti x'in differenza bejn id-dlam u d-dawl. Imma x'inhu d-dawl? Naraw x'inhu d-dawl. Proverbi 6 vers 23. Għax l-ordni, jiġifieri l-istruzzjonijiet, il-liġi tiegħek, it-Torà dik li permezz tagħha nżommu l-ordni, għax l-ordni mużbieħ u l-liġi dawl li diġà qed naraw mela x'inhu d-dawl, il-liġi, it-Torà. U twittib ta' talim u it-triq tal-ħajja. U twittib ta' talim minn fejn ġibu? It-twittib ta' talim iġġibu inti minn fuq il-kelma tal-Alla. Inti tista' twiddeb bniedem meta tikkwotalu l-kelma tal-Alla, mhux tikkwotalu dak li jaqbel lilek. Mhux għax qed jikxiflek il-verità inti tibda tgħawweġ u tkisser il-vers kif jogħġob lilek biex tikkonvinċi lin-nies li inti tajb u dak ħażin, xejn minn dan il-kelma tal-Alla ma tistax tgħawwiġha u ma tistax tilab magħha. Ejja ħanaraw xi jkompli jgħidilna l-Apostlu Pawlu f'dina litra u issa ħammorru għal versi 15 u 18. Tinsewx qegħdin fit-tieni Korintin kapitlu 6. Xiftejim hemm bejn Kristu u Beljar, jew x'għandu x'jaqsam min jemmen u ma jemminx, x'rabta hemm bejn it-tempju ta' Alla mal-idoli. Aħna t-tempju tal-Alla l-ħaj, kif jgħid Alla nammar f'nofskom u nimxi magħkom inkun Alla tagħkom u huma ikunu il-poplu tiegħi. Hawnhekk hawn problema kbira għal dawk li jgħidu m'għadniex taħt il-liġi. Il-għaliex jekk forsi tkun ma ntajtux, Pawlu, meta qed jgħidlek,
qiegħed jikkwota qiegħed jikkwota mill-kotba tal-liġi. L-istess liġi li ħafna jgħidu Pawlu għalilna llum m'għadniex taħtom. Mela jekk m'għadniex taħtom, Pawl hija ħasra fejn qed tikkwota lilhom. Għaliex Pawl qed tikkwota xi ħaġa li aħna m'aħniex taħta. Jew żomm waħda. Jista' jkun l-għalliem spiritwali tiegħek huwa żbaljat u mhux Pawlu. Naħseb jiena ma' Pawlu naqbel ta' naħseb mhux Pawlu li żbaljat. Ma dan huma affarijiet li intom tridu tiskopru. Intom tridu tistudjaw, intom tridu tfittxu. Araw xi jkompli jgħidilna Pawlu. Vers 17, għalhekk oħorġu minn ġo nofshom u nfirdu jgħid il-mulej. La tmissux l-imniġġes u jien nilqakom u nkun għalikom missier u intom tkunu għalija wlied, subbien u bniet jgħid il-mulej li jista' kollox. Għal darb'oħra, vers 17 u 18, Pawlu qiegħed jerġa' jikkwota mill-kotba tal-liġi. Pawlu qiegħed jerġa' jikkwota mit-Testament l-Antik. Imma saqsi lek innifsek, jekk Pawlu qed jgħidilna m'għadniex taħt dawn il-liġijiet, għaliex Pawlu qed jikkwota dawn il-liġijiet. Pawlu hawnhekk minn fejn qed jikkwota għal dawk li għandhom il-kurżità forsi tgħidu li ma minn fejn qed jikkwota Pawlu allura. Pawlu qed jikkwota mill-ktieb ta' Iżajja li huwa wieħed mill-akbar profeti li nsibu fil-kelma tagħna huwa naqat imma nerġa' ngħid min irid jistudja is-soluzzjonijiet kollha qegħdin hemm, it-tifsiriet kollha qegħdin hemm, l-eżempju kollha qegħdin hemm u min irid verament jistudja Iżajja mhuwiex daqshekk tqil. Meta inti tistudja x'qed jgħid Iżajja ma' dak li Alla kien qed jgħid fil-liġi, x'ser jiġru ma jiġrix Alla se jagħmel u ma jagħmilx u mbagħad tibda tifhem x'qed Iżajja. Imma naraw minn fejn ġab dil-kwotazzjoni Pawlu. Iżajja 52 vers 11. Itilqu, oħorġu minn hemm, tmissu xejn imniġġes, oħorġu minn ġo nofsa, tnatfu intom li ġorru it-tamir tal-mulej. Min huma dawk li ġorru t-tamir tal-mulej ħbib tiegħi? Fi żmien Iżajja kienu l-Levitiċi li kienu l-qassisin li tribu li għall-ordna li jkunu qassisin biex iġorru l-amara tat-tempju li jibnu t-tempju fid-deżert, li jħottu t-tempju fid-deżert, li jaqdu fit-tempju anke meta kien tal-ġebel. U l-kuku jkollu jitla tempju llum ma jista' jmur l-ebda Kristjan fih jaħdem dat tempju tkun mit-tribu tal-Levitiku biex taħdem fih. Imma x'qed jgħid hawnhekk? X'qed naraw? Illi bħalma qalilna Pietru llum aħna saċerdozju irjal, aħna nġorru dan il-ġisem li huwa t-tempju tal-Ispiritu Santu. U jekk inti verament qed iġġorr it-tempju tal-Alla, jekk ġismek verament huwa t-tempju tal-Alla, qed jgħidlek permezz ta' Iżajja qabel qallek Pawlu qed jgħidilkom oħorġu minna u lili, teqbawx dik it-taħwit ta' Babilonja, teqbawx tattendu dak il-postijiet, teqbawx tattendu dawk il-postijiet li huma laqgħa taż-żebblieħa jgħidilhom il-salmista fl-ewwel salm. Morru araw l-ewwel salm ta' David. Laqgħat taż-żebblieħa ma tinti qed tgħid li m'għadekx taħt il-liġi tal-Alla qed iżżeblaħ il-Alla, qed iżżeblaħ il-kelma tal-Alla, qed tobżoq il-kelma tal-Alla minn ġo fik. Qed tirremettija. Innutaw. X'jgħid anke fil-kitbiet pereżempju Ġwanni. Innutaw x'jgħid Ġwanni fil-kitbiet tiegħu ħbib tiegħi. Għax mhux Pawlu biss jikkwota mit-Testament l-Antik. Imma anke l-Apostlu Ġwanni fl-aħħar ktieb m'hemmx ktieb iktar riċenti minn dan, ġifieri dan issa fil-kitbiet apostoliċi f'dak li ħafna jsejħlu t-Testament il-ġdid, Ġwanni wkoll qed jikkwota mit-Testament l-Antik. U araw x'qed jgħid. Importanti li meta nistudjaw kollox kelma. Ġwanni fil-ktib tar-Revelazzjoni, kapitlu 18, vers 4 jaqra hekk. Imbagħad smajt leħen ieħor mis-sema jgħid. Leħen mis-sema ħbib tiegħi da mhux ivvintaħ Ġwanni. Qed jisma' leħen mis-sema, qed jisma' l-Alla jkellmu. Huwa Jaxxua li qed jitih ir-revelazzjoni. Huwa Jaxxua li qed ikellmu mis-sema u qed jgħidu x'għandu jikteb u jurih x'għandu jikteb. Araw x'qallu l-leħen mis-sema. Oħorġu minna poplu tiegħi biex ma jkollkomx taqsmu magħha fid-dnubieta, biex mill-kastigi tagħha ma tieħdux sem. Mela x'qed naraw? Qed naraw fil-kitbiet apostoliċi,
fil-kitbiet tat-Testament il-ġdid leħen mis-sema qed jikkwota x'hemm miktub fil-liġi. U mbagħad tiġi int u tgħidli illi illum aħna m'għadniex taħt il-liġi, jiġifieri inti jaqwa minn dak li tkellem fil-ktieb tar-Revelazzjoni. Ejja nifqu nagħmlu lilna nfusna Alla ħbib tiegħi. Qatt ma nistgħu nkunu Alla aħna. M'għandna l-ebda dritt, m'għandna l-ebda awtorità nbiddlu il-kelma t'Alla. Ma qed taraw kemm huma tal-biża dal-affarijiet. Mela Pawlu qed jikkwota t-Tora. Ġwanni qed jikkwota t-Tora għaliex għax sama leħen mis-sema jgħidlu. U mbagħad tiġi l-Knisja moderna llum din il-Knisja li jiena nħobb nsejħilha Amerikanizzata x'mibnija ġewwa l-Amerika u jgħidulek isma' llum m'għadniex taħt il-liġi. L-istess bħala tagħmel il-Knisja Kattolika meta bidlet il-kmandamenti imma bħalma dejjem inħobb nidilkom jien il-Knisja Protestanta, il-Knisja Evanġelika tgħid illi il-Knisja Rumana Kattolika hija l-Babilonja. Kristu l-Babilonja jsejħilha omm il-prostituti. Għaldaqstant, jekk il-Knisja Kattolika hija omm il-prostituti, dawk li ħarġu minnha il-Knies Protestanti, il-Knies Evanġeliċi huma ulieda. Mela jekk il-Knisja Kattolika hija omm il-prostituti, min huma l-prostituti? Mhux dawk li ħarġu minnha. Għaliex isejħilhom prostituti Alla? Għax jivvintaw daw l-iskrittura kif joġob lilhom u minflok qed jaqdu, minflok qed iservu lil Alla missier daw qed iqimu qed jidoraw Alla toħra anke jekk ma jafux. Imma m'hemmx skuża ħbib tiegħi. Il-kelma t'Alla hemmhekk qiegħda għalina biex nistudjawha biex naraw Alla x'qed jgħidilna. Għalhekk jiena dejjem ngħidilkom mhux billi toqgħod quddiem u tolli jdejk amen u ħallelujja. Iftaħ il-kelma, ara Alla x'qed jgħid, qabbel l-Iskrittura. Qabbel l-Iskrittura, dak li qed jiġi pritkat mit-Testament il-ġdid. Jaqbel ma dak li miktub fit-Testament l-Antik. Jew qed iwaqqa' t-Testament l-Antik, it-Testament l-Antik qatt ma waqa'. Nerġa' nidilkom bħalma demettilkom il-Bibja huwa ktieb wieħed huwa l-bniedem li qasama, huwa l-bniedem li ssepara, huwa l-bniedem li jagħmel id-differenza bejn dak li hu ġdid u bejn dak li hu antik, għal Alla hemm testament wieħed illi ġie rratifikat. Ir-ratifikat ma jfissirx li huwa ġdid. Ir-ratifikat għaliex issa nubietna ma jinħafrux bid-dem tal-annimali ma jinħafru permezz ta' dak li għaxu għamel għalina. Imma għaxu għamel dak li għamel għalina ma jfissirx li ma toqgħodx taħt il-liġi, ma jfissirx li tista' tagħmel li trid. Jekk ħadeqbad ir-raġuna hekk, inti m'għandekx dusija u qatt minti ħatara wiċċ Alla il-missier. Ejja ħankomplu. It-tieni ittra lill-Korintin, kapitlu 7 issa, u ħanibdew minn vers wieħed. Kapitlu 7, vers wieħed jaqra hekk. Meta għandna dawn il-webiet, eżiż tiegħi, ħanitnatfu minn kull tindis ta' ġisem u tar-ruħ u ntemmu l-qdusija tagħna fil-bisa ta' Alla. X'inhuma il-webiet li Pawlu hawnhekk qed jitkellem fuqhom għal kif dih il-vers. Meta għandna dawn il-webiet. X'inhuma l-wediet? Il-wediet waħda minnhom li Alla jagħmel hija li nkunu ulidu, li nkunu sobbien u bniet tiegħu. Allora Pawlu qed jgħid nisma' meta aħna nagħti l-weda li nistgħu nkunu ulidu. Ejja ma nitniġsux, ejja naħarbu dak li jħammeġ il-ġisem u dak li jħammeġ ir-ruħ. Xi jħammeġ ir-ruħ? Jħammeġ ir-ruħ permezz ta' dak li jidħol f'moħħna. Permezz ta' dak li naħsbu. Ħsibiet ħżiena, ħsibiet korrotti, ħsibiet ta' ħażen, ħsibiet ta' żina, dawn huma l-affarijiet li jħammġu r-ruħ tagħna. Xi ħammeġ il-ġisem? Ħammeġ il-ġisem meta inti tiekol ikel illi Alla qed jgħid isma' dak huwa laħam maħmuġ u mhuwiex ikel għalik, hemmhekk inti qed tħammeġ il-ġismek. Meta ngħidu qed tħammeġ il-ġismek, inti qed tġib il-mart fuqek. Mhux ta' bxejn ħafna nies fil-Knisja joħorġu kull meeting li jkun hemm, kull service li jkun hemm, kull healing service dejjem tara l-istess nies, ġimgħa wara ġimgħa joħorġu b'daw għat-talb biex ifiequ. Il-mistoqsija tiġi waħedha, imma għaliex dejjem l-istess nies, dawn meta ħajfiequ. Imma jekk inti m'intix timxi mal-kelma t'Alla tistennix li ħadfiq. Ma tistax inti titlob l-Alla jfejqek meta inti qed tiekol dak kollu li Alla qallek biex ma tikolx. U nafu x'hemm fil-ċina tagħna l-Maltin ħbib tiegħi. Fil-ċina tagħna l-Maltin, il-bażi tagħha l-ċina tagħna l-Maltin hija mibnija fuq dak kollu li Alla qal mhuwiex ikel għalikom. Ma jgħal. Bebbowx. Fenek. Żiemel. Arnit.
Seychelles, xi ħaġa li dejjem insejt insemmi li jħobbu ħafna l-Maltin, ir-Rizzi, is-Sipristjani li jġibulek it-tilari tar-Rizzi fil-Knisja biex kulħadd jaqbad biċċa ħobsu jiekol. Ħbib tiegħi mingħajr qdusija ma nistgħux naraw il-mulej. Disgrazzjatament il-ċina tagħna u Malti hija mibnija fuq dak għall-ikel il-mulej għalilna isma' mhuwiex ikel għalikom għax dik l-affarijiet li ħammu ħmuġ għalilna mhuwiex ikel, il-fatt li inti tieklu ma jfissirx li issa sar ikel, Alla għalilna tikluħx. Ħadd tkunu separati, ħadd tkunu maqtugħin mid-dinja. Ma jfissirx illi għax ma tikolx dak li kell ħadd mut bil-ġuħ, aħna ta' Malta Messjanika ma missuħx dak li kell. Aħna nagħmlu dawk li jiġu għall-istudji tagħna illi ma jistax jittikel dal-ikel m'għandux jittikel, imma għall-grazzja tal-mulej aħna maħniex bil-ġuħ, aħna nieklu kuljum, nieklu dejjem b'saħħitna illa li għax nieklu dak li Alla għalimna huwa ikel għalikom. Nerġa' ngħid, il-punt x'inhu? Il-qdusija. Urridu nkunu qaddisin biex naraw wiċċ il-mulej għall-eternità ħbib tiegħi. Ma għax qed jgħidilna jekk aħna għandna dal-wedid, ejja nitnatfu, ejja nkunu kapaċi niddixxernu bejn dak li huwa tajjeb u dak li huwa ħażin, bejn dak li huwa nadif u dak li huwa maħmuġ. Dak li kien maħmuġ għadu maħmuġ jibqa' maħmuġ bħala laħam ħbib tiegħi. Il-laħam maħmuġ jissemma wkoll fil-ktieb tar-Revelazzjoni, jiġifieri sal-lum madu hemm ma spiċċax ma telaqx. U kif jgħidilna l-Apostlu stess hawnhekk Pawlu ntemmu l-qdusija tagħna fil-biża' tal-Alla. X'jiġifieri? Jiġifieri stinka aħdem sabiex timxi lejn il-perfezzjoni. Perfetti qatt ma ħankunu sakemm nkunu qed ngħixu f'din id-dinja. Il-moment li ngħaddu għal ħajja ta' dejjem f'din id-dinja stess. Ma Jaxuwa hemmhekk f'Jaxuwa insiru perfetti. Iva, imma sakemm għadna f'din id-dinja ma jfissirx għax maħniex perfetti ma nimxux il-mixja. Il-mixja biex inkunu perfetti minn issa tibda, minn hawn tibda, minn din il-ħajja. Illa għaliex dak huwa li għamilna qaddis, qatt ma ħankunu qaddisin totali 100%, ħlief meta nkunu qed ngħixu l-ħajja ta' dejjem ma' Jaxuwa, ma' Kristu l-Messija. Għalissa il-qdusija hija mixja, imma ejja nibdew nimxuha. Hawnhekk Pawlu qed jitkellem fuq l-ubbidjenza ħbib tiegħi, meta Pawlu qed jgħid intemmu l-qdusija tagħna fil-biża', Pawlu qed jitkellem fuq l-ubbidjenza. Kunu obbidjenti ħbib tiegħi. Għandna l-fejn nibżgħu illa għaliex m'hemmx triq tan-nofs. Jew tgħaddi għat-tieni jew ta' tinħaraq fl-xmara tan-nar kif tajt il-kelma, jew kellha ħatgħaddi għall-ħajja eterna ma' Alla l-Missier. M'hemmx triq tan-nofs, u hekk Pawlu qed jgħidilna isma' obdu l-istruzzjonijiet, obdu t-Torah, obdu l-liġi. Qed jgħidilna kunu obbidjenti, jiġifieri qed jitkellem fuq kif aħna għandna nimxu ma' Alla, fuq kif għandna nkunu obbidjenti għall-kelma tal-Alla, kif aħna għandna nimxu mat-Torah, dak li qed jgħidilna Pawlu. Ejja ħanaraw x'jagħmlek is-separat, x'jagħmlek maqtuħ. U bħala eżempju aħna nistgħu nġibu pereżempju lill-Abraham. Abraham missirna fil-fidi kif kien is-separat, kif kien maqtuħ, kif kien imqaddis f'għajnejn Alla. Għax għalhekk għal Abraham huwa bniedem ġust. X'għamlu ġustifikat f'għajnejn Alla lill-Abraham. U dina nsibuha risposta nsibuha fil-ktieb tal-Ġenesi kapitlu 12 vers 1 fejn jaqra hekk. Ġenesi kapitlu 12 vers 1. U l-mulej qal l-Abraham, għax kien għadu ma sarx Abraham dak iż-żmien, u l-mulej qal l-Abraham, u itlaq minn artek, minn art twelidek, u minn dar missierek lejn l-art li jiena nurik. X'għamel Abraham? Abraham obda u telaq. Il-moment li Alla kelmu, Abraham obda lill-Alla, u telaq. Għannata
talim x'imkien fuq YouTube ukoll f'waħda mit-talim illi ntella fejn jallimnikom illi Abraham kien tallem il-liġi talla mingħand Noe u mingħand it-tifel tiegħu Sem. Kien persuna li kien jaf l-Alla ta' Iżrael sew u għalhekk Alla seta' jsejjaħ lilu. U għax kien jaf min huwa Alla Abraham seta' jobdih. Ma kienx jaf fejn sejjer. Ma kienx jaf fejn id-l-art ta' Kanaan. Imma qobda. Ma qadx jistaqsi mistoqsijiet, ma qadx jinkwita, ma qadx jaħseb. Qabad kollox u telaq. U jekk intom taqraw dak li hemm miktub fil-ktieb ta' Jaxar, il-ktieb ta' Jaxar jgħidilna li Eliezer li kien jaħdem ma' Nimrod ġie jgħid l-Abraham li Nimrod kien qed ifittex li jqotlu u overnight f'affarijiet ta' ftit sigħat iddeċidew li Abraham u l-familja tiegħu jitilqu minn hemmhekk. Il-mulej qallu Abraham aqbad mur fejn qed ngħidlek jiena. U Abraham qabda mill-ewwel. U għalhekk Abraham instab ġust f'għajnejn il-mulej, ħalla kollox warajh biex jobda lill-Alla. Inti x'inti lest li titlaq li tħalli warajk biex tobdi lill-Alla, m'intix kapaċi tħalli il-bacon warajk, m'intix kapaċi tħalli il-perżut tal-majjar warajk, m'intix kapaċi tħalli l-laħam maħmuġ warajk biex tobdi l-Alla. Qed tagħmel dawn l-affarijiet għall-att tiegħek. Dawn l-affarijiet qed jikkompetu ma' Alla fil-ħajja tiegħek. Intom ditu tifhmu il-moment li għadkom qed tieklu il-bacon, il-moment li għadkom qed tieklu l-majjar, il-moment li għadkom qed tieklu s-seashells u l-prawns u r-rizzi. Il-moment li għadkom qed tiċċelebraw il-festi pagani bħal huma l-miliet l-ewwel tas-sena San Valentino. L-istess festi li jiċċelebraw il-Knisja Kattolika u dik Evanġelika Protestanta. Il-moment li qed tagħmlu daw, intom qed tagħmlu daw l-affarijiet jikkompetu ma' Alla f'ħajjitkom. U Alla m'għandux għalfejn joqgħod jikkompeti ma' ħadd f'ħajtek. Alla għandu jkun l-ewwel u l-uniku f'ħajtek. M'għandux ikun hemm kompetizzjoni ta' xejn imkien. X'ħallejt warajk? Jew x'ma ħallejtx warajk il-mistoqsija? X'ġibt miegħek mill-Eġittu? Meta Alla ħarġek mill-Eġittu, x'qed iġġor mill-Eġittu ġewwa fik? X'ġibt miegħek minn dak li kont temmen fih qabel? Jekk il-mulej ħarġek minn fejn kont biex inti ssir persuna ġdida. Inti sir persuna ġdida jekk miegħek inti ġibt affarijiet pagani u l-Alla bek tqimu b'dawk l-affarijiet pagani. Għax hekk qed tagħmel hekk inti għadek m'intix dik il-persuna ġdida. Persuna ġdida fi Kristu, persuna ġdida f'Jaxua. Ma tqimx l-Alla b'dak l-affarijiet, ma tqim l-Alla bl-ispirtu u bil-verità. Għednilkom ħafna drabi nerġa' nodulkom x'inhu l-ispirtu illi temmen illi Alla salvak permezz tal-mewta ta' ibnu Jaxua fuq is-salib u l-qawmin mill-mewt għalina. U fil-verità, x'in il-verità? Il-kelma tal-li għal-verità, rajnija, diġà rajnija di. Il-kelma tal-li għal-verità. Mela bekk titqimu l-Alla inti, mhux billi tiċċelebra l-festi pagani. Mhux billi tiċċelebra dak li tiċċelebra d-dinja, inti titqim l-Alla, tittersaq lejn Alla, tkun qaddis billi tkun obbedjenti lejn il-kelma tal-Alla, dik il-kelma li għandna miktub fil-Bibja. Inkomplu u naraw x'għidilna l-Apostlu Pietru. L-ewwel ittra ta' Pietru, it-tieni kapitlu, versi 4 u 5. Għaraw x'għidilna l-Apostlu Pietru. Ers u mela lejh li hu dik il-ġebla ħajja li kienet imwarba mill-bennejja imma magħżula minn Alla bħala ġebla għażiża. U intom ukoll bħal ġebel ħaj imbnew f'dar spiritwali, saċerdozju qaddis biex toffru s-sagrifiċċji spiritwali li jogħġbu l-Alla permezz ta' Jaxua Kristu. Permezz ta' Kristu Jaxua. X'qed jgħidilna hawnhekk l-Apostlu Pietru? Qed jgħidilna isma' Jaxua kien maqtuħ. Jaxua kien isseparat għal Alla. Lejh irridu nersqu. Dak li kien jagħmel Jaxua irridu nagħmlu aħna.
jekk irridu verament nimxu wara Jexua. Bħalma għalinna l-Apostlu Pawlu għalinna jien nimxu wara Jexua. Mela jiena nagħmel bħal Pawlu u nimxu wara Jexua. Jexua wara xiex kien jimxi wara l-kelma tal-Alla, wara t-Tora, wara l-liġi. Jexua bħalma qed jgħid hawnhekk Pietru kien dak li ġie imwarrab minn niesu. Iva, il-moment li inti ħatibda timxi mal-kelma tal-Alla ħabib tiegħi, ħafna nies ħajwarbuk, ħafna nies se jaqtawk mill-ħbiberija, ħafna nies mhux se jkellmuk aktar. Il-pastor tal-Knisja tiegħek ħajkeċċik minn ġol Knisja għaliex għax ma jridx lin-nies jisimgħu l-verità. Il-moment li inti tiġi bil-verità fil-Knisja, il-pastor tiegħek se tilla fortifikazzjoni ħajdawwar il-Knisja tiegħu biswar biex il-verità ma tkunx tista' tidħol. Għax il-moment li il-verità tidħol minn ġo dak is-swar il-ġewwa jaqgħu l-iswar u għaldaqstant taqa' l-Knisja ta' dak il-pastor. Imma dawn huma l-istess affarijiet li ġara lil Kristu ħbib tiegħi u bekk jagħmlulna kuraġġ. Kristu niesu stess warbuh għaliex għax kien jgħid il-verità. U aħna bħala Kristjani, Kristu dak li wedna, Jexua dak li wedna persekuzzjoni. Iva ħajwarbuk in-nies. Ħajwarbuk, ħajtilquk in-nies il-moment li inti tippredika l-verità. Imma Alla jagħlaq bib u jiftaħ ieħor. Għal kull persuna li titlaq tiġi oħra. Għal kull opportunità li tintelef, Alla jiftaħlek mhux waħda imma ħafna. Aħna illum ta' Messjanik Malta illi ġejna ħanejdok imkeċċija mill-Knisja Evanġelika li konna nattendu, Alla fetħinna bibien ġewwa l-Amerika, ġewwa l-Ingilterra u ġewwa l-Afrika. U għalhekk illum aħna qed nikbru fit-talent tagħna u għalhekk aħna illum għandna dak li għandna. Għalhekk aħna illum nemmnu li mixjin fil-verità. Illa lix maħniex waħedna. Qed naraw nies mad-dinja kollha Alla qed isejħilhom. Alla qed isejħ anki ġewwa l-Afrika. Nies li attendu knejjes protestanti evanġeliċi jibatuli fuq Facebook u jistaqsuni imma xew ħażin, xewni esaw xi ħaġa li m'għandniex u l-mument li aħna nibdew nitkellmu magħhom, kulħadd jistidilna biex imorru ħanalmuhom xtajt verament il-liġi tal-Alla, it-Tora. Daw huma bibien li Alla fetħilna meta inna il-bib tal-Knisja Evanġelika li konna nattendu qabel. Allura ħbib tiegħi se nifqu u ħankomplu fuq dak li qal Pietru, għaliex Pietru qal affarijiet interessanti, ħafna affarijiet li rridu nistudjaw, ħafna affarijiet li jagħmlu sens u li forsi jaqajjimna minn dik ir-raqda spiritwali li ħafna qegħdin fiha. Imma sakemm nintaqgħu fi programm ieħor li tinfakkarkom li aħna ta' Malta Messjanika nimxu mal-kmandamenti u għaldaqstant inżommu r-raba' kmandament bħalma nżommu d-disa l-oħra u il-jum tas-Sibt inżommuh għaddis. U għaldaqstant aħna niltaqgħu is-Sibt fl-10 ta' filgħodu għal min interessat jiġi jisma' u jenaqat magħna f'daw it-taħdidiet u f'dan it-tagħlim fl-10 ta' filgħodu ġewwa l-Aqua Marine Hall, it-Topaz Hotel Buġibba, nibdew fl-10 nagħmlu studju tal-paraxa, nfaħru l-mulej bil-kant, nagħmlu Bible study, talb u anke fellowship wara fej nħdu pjaċir u jieħed jinkoraġġixxi li oħra jgħidu kelma flimkien ta' minn xiex inkunu għaddejjin u kif il-mulej qiegħed jgħinna, qiegħed imexxina u qiegħed jiftħilna moħħna l-kelma tiegħu aktar u aktar ma jgħaddi żmien u aktar ma nersqu lejn it-tmiem. Sakemm narakom fi programm ieħor, f'isem sħabi kollha ta' Malta Messjanika insemmilkom. Shalom.